Fil-programm Disset, Simon Busuttil der lest biex jitkellem biss dwar il-Panama u meta mistoqsi dwar qatt ta' temi oħra kien skomdu u ma jafx se jwieġeb. Iktar minn hekk ftit tal-jiem wara li ma telax il-qorti biex jixed kontra Chief of Staff tal-Prim Ministru, Simon Busuttil kompla jitfa' l-allegazzjonijiet fl-istess ħin li għamilha ċara li hu jitkellem mingħajr provi. Prova konkreta m'għandikx. Reno, mhuwiex xogħli li nġib prova konkreta, jien m'iniex il-pulizija. Fejn hemm il-provi mbagħad ma jridx jieħu azzjoni. Mistoqsi dwar id-deal tal-Lavinbrow li responsabbli għalih hemm Jason Azzoppardi, Busuttil qal li ma jridx jieħu passi fuq dak li d-deputat tiegħu għamel meta kien Ministru fl-aħħar leġislatura. Imma ma nħossnix li jien għandi niċċensura jew inkeċċi lil xi ħadd, però mhux każ li jien xi ħaġa li saret snin ilu ser nieħu passi issa fuqha. Anke b'Toni Bezzina li rid jibni villa f'Owdizet, Busuttil m'għandux problema, kien hemm min qallu li Bezzina għandu jirriżenja jew ikeċċih. Busuttil jaħsibha differenti. L-applikazzjoni ta' Toni Bezzina kienet regolari, legali, skont il-policies tal-lum. Busuttil iddefenda lil Bezzina wkoll għax dendel l-applikazzjoni mal-ħajt tal-art naturali li rrid jagħmilha villa. Donnu ħalih meta l-preżentatur qallu li Bezzina rtira l-applikazzjoni għax kixfuh. Għax inqabad, għax kixfuh. Ħanaqlek applikazzjoni imwaħla mal-ħajt. Jiena għandi applikazzjoni biex nirrestawra il-faċċata jalla nsib iċ-ċans tad-dar illi nagħmilha xi darba sewwa u l-applikazzjoni tiegħi ilha mwaħla u kull min jgħaddi jista' jara. U l-istess ta' Toni Bezzina, le, tiġix tajli bil-moħħbi, għaliex mhijiex bil-moħħbi, kieku kienet bil-moħħbi kien jagħmilha fisem ħaddieħor, mhux Fisem il-mara fil-fatt. Iva, fisem il-mara. Busuttil kien pożittiv dwar l-aġir ta' Jason Azzoppardi u Toni Bezzina, iżda negattiv dwar ir-rapporti internazzjonali li faħru l-Malta. Ir-rapport ta' Fitch u r-rapport tal-IMF u tal-Kummissjoni ma jgħidux biss li l-ekonomija saret tajjeb, jgħidu l-konsum żdied, l-impjiegi żdiedu, jagħtu stampa. Imma l-faqar żdied, in-nies li ma jistgħux ilaħqu mal-ħajja żdied, in-nies li m'għandhomx saqaf fuq rashom żdied. Meta mistoqsi dwar kemm il-Partit Nazzjonalista jaċċetta Binioli, il-kap tal-Oppożizzjoni qal li se jimxi skont il-lokalità u ma hemmx politika ċara. Mal-ħin imbagħad beda jiddejjaq li dwar dak li jgħid beda jintalab id-dettalji, saħansitra spiċċa jilmenta dwar il-mistoqsijiet. Titfali daw l-affarijiet, speċi iżhom hekk hand grenade biex jisplodu. Imma fil-verità. Jien m'għandix hand grenade mistoqsijiet biss. Fil-verità,